Il-Kummissjoni Ewropea approvat il-Baġit ta' Malta għas-sena d-dieħla. Dan wara li sabet li seba' baġit ta' Gvern Laburista konformi mal-Patt ta' Tkabbir u Stabilità taż-żona euro. Bħalma jiġri kull sena l-Kummissjoni Ewropea analizzat jekk il-budgets tal-pajjiżi membri mhumiex konformi mar-regoli tal-patt, li fost oħrajn jobbligaw lill gvernijiet iżommu l-livell tad-dejn taħt is-60% tal-prodott domestiku gross u d-deficit fil-finanzi pubbliċi taħt 3% tal-ġid maħluq mill-ekonomija. Pajjiżna huwa wieħed mill-10 stati membri li għaddew minn dan it-test fiskali, b'oħrajn huma l-Ġermanja, l-Irlanda, il-Greċja, Ċipru, il-Litwanja, il-Lussemburgu, l-Olanda, l-Awstrija u l-Finlandja. 3 pajjiżi oħra kienu ġeneralment konformi mar-regoli filwaqt li 5 pajjiżi ntalbu jirrevedu l-pjan tagħhom għax jinsabu f'riskju li ma jkunux konformi. L-Estonja, il-Latvja u l-Slovakkja ppreżentaw budgets li skont il-Kummissjoni Ewropea huma ġeneralment konformi għalkemm huma f'riskju li jirriżultaw f'xi devjazzjonijiet mill-miri baġitarji. Il-Kummissjoni Ewropea sabet il-budgets tal-Belġju, ta' Franza, tal-Portugal u tal-Slovenja ta' riskju u mhux konformi mal-Patt ta' Tkabbir u Stabilità taż-żona euro għall-2019. Fil-każ tal-Italja, l-Kummissjoni Ewropea taċ-ċanfira u ħadet l-ewwel passi kontra l-Baġit Nazzjonali tal-pajjiż hekk kif kompla l-battibek fuq il-finanzi tal-Italja. Dan wara li x-xahar li għadda l-Unjoni Ewropea rrifjutat l-abbozz tal-Baġit tal-Italja u talbet biex isirulu xi bidliet. Madankollu l-Italja żammet mal-pjan oriġinali, anke jekk tal-ippjan jikkonsisti f'miri b'ħafna spejjeż għoljin. Jekk tibqa' ma titgħidx azzjoni min-naħa tal-Italja, il-proċedura tista' twassal għal multi kontra l-pajjiż, xi ħaġa li sa issa qatt ma saret fl-ebda pajjiż fiż-żona euro.